Oliver Friggieri. Kienu bosta studenti u kollegi tal-professur Oliver Friggieri nhar il-21 ta' Novembru 2020 esprimew id-dieqa tagħhom għat-telfa ta' dan il-bniedem kbir f'aktar minn sens wieħed. Oliver Friggieri ma kienx bi studjuż, awtur u professur tal-letteratura. Friggieri kien poeta, ħassib u kattoliku konvint, affaxxinat bil-figura ta' Ġesu Kristu u dawk li mxew fuq il-passi tiegħu. Imwieled f'Balzunett tal-Furjana fl-1947, Friggieri ħalew il-formazzjoni tiegħu fil-qasam tal-Mużew tal-Furjana. Fit-tfulitu huwa kien intlaqat ferm il-figura ta' San George Preka li sejjaħlu il-personaġġ ewlieni li ħareġ mill-Knisja Kattolika f'Malta. Il-Dun George niftakru fl-aħħar snin ta' ħajtu, jirrakkonta Friggieri, l-aqwa impressjonijiet li fadalli tiegħu qawwin ferm huma ta' darba meta xjaħ sewwa u kien jeħtieġ lajnuna biex jimxi. Ma stajtx ma temmiex li dan ir-raġel kellu xi ħaġa speċjali. Il-personalità tiegħu kienet tinġabar kollha fis-saħħa li kienet ġejja minn ġewwa. Biżejjed taraħ darba biex ma tinsih qatt aktar. L-influenza ta' San George Preka baqgħet fuq Friggieri tul ħajtu kollha u kien sar ukoll membru tas-Soċjetà tal-Mużew sakemm daħal is-seminarju maġġuri imma baqa' jgħix l-ispiritwalità tiegħu sakemm miet. Friggieri jgħid li l-bażi tal-istudju tas-suġġetti kollha fl-iskola kienet ir-reliġjon. Hekk kien u hekk inħoss li għandu jkun illum ukoll, jgħid Friggieri. Ir-reliġjoni għażla fundamentali, jew taċċetta, jew iddaħħalha f'kollox u kullimkien u l-ħin kollu, jew teskludiha f'kollox, kullimkien u l-ħin kollu. Fiha hemm il-qofol tas-sens tal-esperjenza tagħna fil-ħajja u fiha hemm ukoll il-muftiħ għall-benesseri soċjali. Fis-snin design Friggieri li ma kienx jibqa' barra minn diskussjoni politika kien favur is-sħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea għalkemm kien japprezza l-pożizzjonijiet diversi ta' żewġ partiti politiċi ewlenin. Imma kien dejjem jisħaq biex il-Maltin ma jitilfux l-identità nisranija tagħhom. Fis-snin ta' wara kien kritiku għal fatt li l-Kostituzzjoni Ewropea ma rriditx issemmi lill-Alla u l-wirt nisrani tagħha. Kien jgħid il-kultura Ewropea tant hija wiesa u liberali u tant m'għandix limitu fit-tajjeb u l-ħażin. Għax hemm ħafna affarijiet li ma naqbilx magħhom. Ma nistax nifhem kif fil-Kostituzzjoni Ewropea ma jsemmux lill-Alla. L-Ewropa biss titkessaħ u ma semmihx. L-Afrika ma tagħmilx hekk, l-Amerika ma tagħmilx hekk. Friggieri kien jgħid kull gvern jaqbillu li jkollu pajjiż ta' natura reliġjuża għax se jkollu nies li għandhom kuxjenza, nies li se jirrispettaw iżjed għax mhux suppost iweġġawk, mhux suppost jagħmlu l-vendikazzjonijiet. Kattoliku veru u mhux tal-isem ma jistax isir hekk, ma jistax iweġġak u ma jistax jgħid kontra tiegħek. Friggieri kien tal-fehma li l-progress li għaddej fl-Ewropa u tant maġġel li l-Istat Malti mhux kapaċi biżżejjed biex moralment jiffaċċjah. Malta kienet qisha karozza pparkjata għal żmien twil, kważi kiber il-ħaxix magħha u issa li skopriet il-gass wisq nibża li ma tax fejn huma l-brejkijiet. Li qiegħed ninnota huwa l-kriżi soċjali li għandna f'pajjiżna, jgħid Friggieri, bħadd kissir tal-familja u n-numru dejjem jonqos ta' nies li attendu l-quddies. Il-Knisja għandha kriżi ta' fiduċja, trid terġa' tikseb il-fiduċja u terġa' turi li hija konvinta li hija fid-dinja imma mhux tad-dinja. Għaddejjin minn fażi ta' nuqqas ta' fidi. Id-diskors fuq Alla kważi sar imbarazzanti. Isu hawn ċensura fuq l-isem tal-Alla. Din il-ħaġa diġà rajniha f'diversi pajjiżi, imma Malta mingħajr Knisja tissogra tispiċċa qisha deżert. L-aħjar lezzjonijiet fil-morali tagħtihomlok il-Knisja. Jekk le trid tara minn fejn se ġibhom. Jekk ma tridx tmur tikol f'ristorant, tista', imma mbagħad trid tara minn fejn se ġibu l-ikel. Irridu naraw kif dak li jista' jiġi salvat ma jintilifx. Sikwit ninnota li żgħażagħ qegħdin isibu ruħhom li qalu le kontra xi ħaġa li qatt ma setgħu jgħidu iva. Friggieri ma kienx baqa' jistudja l-qassis fis-seminarju, imma kien ħareġ u żewweġ u sar missier ta' tifla u nannu ta' żewġ neputijiet. Huwa qatt ma nagħlaq fl-università fejn kien jaħdem u fejn kien maħbub ferm mill-istudenti, imma kien wieħed mill-ftit professuri li ma jibżax joħroġ barra u jiddjaloga ma' nies komuni. Kien jikteb regolarment fil-ġurnali u jikkummenta fuq ir-radju u televiżjoni fil-ħafna intervisti li kienu jsirulu. Dejjem konvint fil-femiet tiegħu imma dejjem b'rispett kbir u tolleranza għal min ma jaqbilx miegħu. Il-partiti politiċi ġrew warajh biex joħroġ magħhom għall-elezzjonijiet imma hu qatt ma ċetta. Baqa' rispettat minn kulħadd u fdat minn kulħadd. Qatt ma kien partiġan
Oliver Friggieri ma kienx jaf jobot. Kellu kelma tajba l-kulħadd u kien jisib xi ħaġa pożittiva f'kulħadd. Kien jitkellem bis-saħħa kontra it-tribalizmu politiku li jagħmel tant ħsara l-Malta u li wassal anke l-delitti orribli li ħallew teba kera fuq pajjiżna. Oliver Friggieri kien nisrani, mhux bil-kliem imma bil-fatti. Lejn l-aħħar ta' ħajtu kien marad bil-Parkinson's u sar l-aktar diffiċli għalih biex jikkomunika, l-aktar ħaġa li kien jieħu pjaċir jagħmel. Imma l-fidi baqgħet issostnih sal-aħħar, meta kien ikun qed jistenna għal xi viżitant it-tabib, kien jieħu miegħu dejjem il-Bibbja, il-kelma talla li baqgħet iddawwallu ħajtu sal-aħħar. Grazzi, Oliver, ta' eżempju sbieħ li tajtna.